L-aħħar mistoqsija, kemm għamilt flus mill-entitajiet tal-gvern li inti tmexxi mill-MCST, kemm għamilt flus, Dr. Policino Orlando? Kemm għamilt flus mill-MCST, jekk ma jimpurtax? Kemm għamilt flus, jekk ma jimpurtax tgħid? Grazzi ħafna. Dik mhux somma, Sur Policino. Ħares li riżultati, Mr. Friend of KK. Tista' tgħidli kemm għamilt flus jekk jogħġbok? Ħares li riżultati. Nippreferek tgħidli kemm ħallasnik biex tmur hemmhekk darba f'ġimgħa biss. U mhux hekk. Temmel li tafnek ma għal David Take. Qed insaqsik għandek l-opportunità tispjegali. Tista' tispjegali forsi qabel ma tmur. Nista' nassigura li kieku jiena verament, Mr. Friendos, is that right? Tajjeb. If it was really the case li jiena qed imur l-MCST darba fil-ġimgħa, anzi mhux darba fil-ġimgħa, bad naqqastu għal nofsinhar fil-ġimgħa u għamil dak li għamilt l-MCST, imissu jiena isejjaħ li Donald Trump biex imbex l-Amerika miegħu. Għax verament għamilt miraklu kif kas nofsinhar. U kemm tħallas kollox bħala paga? Kemm jiġifieri? Kemm kellek titħallas? Ma tistax tgħidli kemm hu?